L-għoli tal-ħajja qed tibqa' tippersisti u tkun ta' pis għal ħafna, inkluż għal volontiera li huma involuti f'numru ta' inizjattivi bħal soup kitchens madwar pajjiżna li spiċċaw bil-kemm qed ilaħqu mad-domanda li qed ikollhom. Żieda drastika li nħasset fi żmien qasir ta' sentejn biss, tant li operat li kien għaddej sew illum il-ġurnata qed isibha ferm diffiċli biex jibqa' għaddej. Dan der biċ-ċar fl-iktar rapport riċenti li ġie ppubblikat mill-Bank Ċentrali ta' Malta li kkonferma li xahar wara ieħor l-għoli tal-ħajja qed tkompli tiżdied. Bl-istatistika turi li l-għoli tal-ħajja u żieda fil-prezzijiet huma f'livelli rekord, livelli li qatt ma rajna bħalhom f'dawn l-aħħar 5 snin. Il-Kok Malti Rafael Sammut spjegalna kemm id-daqqa tal-għoli tal-ħajja qed taffettwhom, b'mod speċjali fl-operat tal-Victory Kitchen li beda daqs sentejn ilu. L-għoli tal-ħajja jaffettwa ħafna lilna wkoll, speċjalment dak tal-ikel. Tista' tgħid dis-sena hemm ċans niġu f'sitwazzjoni fejn litteralment niġu darna mal-ħajt. Spejjeż li jitilgħu mhux ftit meta tikkonsidra li l-ikliet ma jikkonsistux biss fl-ikel. Bħalissa qed inservu fuq 1700 ikla fil-ġimgħa, dal-ikel ovvjament jiġi preparat, ippakeġġjat u anke delivery ġo-djar tan-nies. L-idea tal-Victory Kitchen kienet ilha tberren f'moħħ Sammut. Biż-żmien opportun kien fil-bidu tal-pandemija meta x-xogħol tar-ristorant tiegħu naqas drastikament u eventwalment minħabba l-lockdown kellu jagħlaq b'mod temporanju. Dejna minn ħafna daw is-sentejn u nofs, kellna ħafna obstacles u dejjem provajna minn hemm u minn hawn nduru magħhom jew naqbżu minn fuqhom. U nispera li d-darba jirnexxielna nerġgħu wkoll bl-għajnuna. Illum il-ġurnata Sammut ma jridx jaħseb li se jasal f'punt li jaqbad u jqaċċad persuni minn fuq il-lista li għandhom bżonn platt ikel u wissinqas ma jridx jara l-bibien tal-Victory Kitchen jingħalqu kompletament b'mijiet. Fosthom tfal jispiċċaw ma jafux kif se jitrejqu. U għalhekk li bejn is-7 u 8 ta' Mejju Sammut flimkien ma' persuna oħra se jkunu qegħdin jagħmlu għawma ta' 24 siegħa blan li jinġabru fondi biex bekk ikunu jistgħu jżommu l-Victory Kitchen miftuħa, post li numru kbir ta' persuni jserħu fuqu biex jgħixu ħajja diċenti. Rafael Sammut qalilna li huma mhumiex ifittxu biss persuni li lesti jgħinu b'mod finanzjarju, iżda wkoll oħrajn li lesti jagħtu b'donazzjoni ta' ikel u anke persuni li lesti jagħmlu xogħol volontarju.